Inselmilkom, illum it-tlieta 12 ta' Jannar. Nilqakom għal qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu dwar meta Ġesu daħal jgħallem fis-sinagoga ta' Kafarnawm u fejjaq raġel li kellu spiritu ħażin. Mulej, inti ġejt biex tifdina. Għamel li qatt ma niddubitaw mill-imħabba u mill-ħniena tiegħek. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Ħuti narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri għaddisa. Int salvazzjoni ta' min jemmen fik, mulej ħnina. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħnina. Int ena tal-qaddisin kollha, mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħina tiegħek mulej għati widen għat-talb u mlitana. Għamil li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li seħħinna nkompluh sal-aħħar. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, id-dinja li għandha tiġi li fuqha qegħdin nitkellmu, Alla ma qegħdix taħt is-seta tal-anġli. X'imkien fl-Iskrittura hemm xhieda li tgħid hekk. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih? Jew bin il-bniedem biex tieħu ħsiebu. Ftit inqas mill-anġli int għamiltu, bil-glorja u l-ġieħ żejjintu. Kollox taħt riġlejh qetlu. Issa, meta jgħid li qiegħed kollox taħt is-seta tiegħu, dan ifisser li xejn ma ħalla li ma jkunx imqiegħed taħtu. Tassew li għalissa aħna għadna maħniex naraw kollox taħt is-seta tiegħu. Madankollu lil dak li għal ftit ta' żmien kien imniżżel ftit anqas mill-anġli lil Ġesu, aħna issa qegħdin narawh imżejjen fil-glorja u l-ġieħ minħabba fil-mewt li hu bata, biex għall-grazzja t'Alla il-mewt li daq tkun għall-ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih u bih sar kollox, waqt li wassal ħafna wlied għall-glorja, jagħmel lill-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa tas-sofferenzi. Għax kemm dak li qaddes u kemm dawk li jiġu mqazzin, il-koll huma mill-istess wieħed. U għalhekk Ġesu ma jistħix isejħilhom ħutu billi jgħid: inxandar ismek lil ħuti f'nofs il-ġeman faħrek. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Mulej, Sid tagħna, kemmu kbir ismek fl-art kollha. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Ftit inqas mill-Allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu. Qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejk qedlu. Qed lill-ibnek fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. In-naċ u l-baqar kollha
sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Qed lil-ibnek l-emejjer kollha ta' jdejk. Ilqgħu il-kelma tal-Alla, mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal fis-sinagoga ta' Kafarnawm u qatt jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spiritu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: Aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret. Ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu kmandah: iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna. Għajjat għajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu. U bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'tagħlim ġdid moti bis-seta? Sali l-ispirti ħżiena jikmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajx terdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. In is-silta mill-ewwel kapitlu ta' San Mark tibda u tispiċċa b'kelma importanti. Tippreżenta l-Ġesu bħal wieħed li għandu is-seta. In-nies stess wara li jaraw lil dak ir-raġel meħlus mix-xitan jgħidu x'tagħlim ġdid moti bis-seta. Il-kelma seta bil-Griek li nkiteb bih l-Evanġelju hija magħmula minn żewġ partijiet, għandha b'żewġ partijiet. Il-kelma hija egżużija tgħiduli biex ġej illum. Imma użija hija il-jien tal-persuna. U allura il-qawwa tiġi minn inti. In-nies ta' żmienu raw f'Ġesu xi ħadd li jitkellem bil-qalb. Aħna meta xi ħadd jitkellem propju u juri minnu jgħidu kemm jitkellem bil-qalb. Din is-seta ta' Ġesu turi tassew minnu fejn qiegħda qalbu. Jista' jkun li l-kittieba ma kinux qed jitkellmu minn qalbhom imma minn moħħhom. Il-mulej jitkellem u jagħti l-ordnijiet bis-seta tiegħu li ġejja propju mill-fatt li huwa il-Qaddis ta' Alla. F'dan il-Vanġelu għandna wkoll stqarrija importanti li għamilha x-xitan. Int, il-Qaddis ta' Alla, jien naf min int. Għax ix-xitan jaraf minnu Ġesu, imma jagħmillu gwerra. Fil-fatt jammetti l-istess spiritu ħażin li il-mulej ġie biex jeqret is-saltna tal-ħażen, is-saltna tax-xitan. Ġejt biex teqridna, ir-risposta hija
ċara, iva, jien naf minn int il-qaddis ta' Alla. U Ġesu juri s-seta tiegħu fuq il-ħażen, seta li għadda lill-Knisja tiegħu. F'kull dioċeżi l-isqof li huwa r-raj tal-poplu għandu l-istess seta ta' Ġesu fuq ix-xitan u l-ħażin. U jiddelega saċerdoti ngħidulhom eżorċisti biex iħadmu din is-seta li ġejja mis-seta li għandu l-isqof fuq id-dioċeżi tiegħu. Kull isqof għad-dioċeżi tiegħu għandu is-seta kollha li Ġesu għandu fuq ix-xitan. Dan huwa servizz li l-Knisja tgħix biex tkompli l-missjoni ta' Ġesu li ma ġiex biss biex ifejjaq il-mart, imma wkoll biex jeqret is-saltna ta' Satana, is-saltna tax-xitan. Kif narfu ix-xitan? Għax-xitan huwa anġlu intelligenti, imma superf. L-ewwel nett narfuh meta jakkuża lil ħutna. Anke bid-nubietom, ix-xitan jakkużak bid-nubietek mhux biex teħles minnhom, imma biex ifarkek u jkisrek. Neżaminaw lil nfusna jekk aħna nagħmlux l-istess kultant. Jiġifieri aħna infakru lil dak li jkun bid-nubietu biex ingaraw il-ġebel, mhux biex ngħinuh jgħix ħajja aħjar. Ix-xitan iġib il-firda. Fejn hemm il-firda hija frott ix-xitan. Fil-fatt titlu ieħor tax-xitan hija Diabolos, dak li jġib il-firda. Il-firda tiġi ħafna drabi flott lejra, il-mibeda u l-gideb. Dawn huma kollha frott tax-xitan. Ġesu li x-xitan isejjaħlu il-giddieb u l-qattiel, anzi is-sultan tal-gideb. Aħna nipproteġu lil nfusna jekk nigranfaw nitħaddnu mal-verità li għallimna Ġesu. Imma rridu wkoll ikollna din it-tama u din il-fidi qawwija li Ġesu rebaħ fuq ix-xitan u l-mewt. Il-qawwa tiegħu iskot u oħroġ minnu hija qawwa tas-sew. L-Ispirtu fil-fatt ikollu jobdi lil Ġesu. Iħabbat ħafna lil dan ir-raġel li forsi minħabba li fetaħ xi tieqa fuq il-ħażen spiċċa ippossedut mix-xitan, imma fl-aħħar ix-xitan ikollu jobdi għall-kmand ta' Ġesu, bħalma jkollu jobdi għall-kmand tal-Knisja. Mhux kull kontrarju jiġi mix-xitan, ħafna drabi jiġi mid-nubiet tagħna stess. Biex ma waħlux kollox fix-xitan, għax ix-xitan veru kattiv, imma mhux sew waħlu dejjem fih. Ħafna drabi anke aħna bid-nubietna noħolqu ħafna għawġ, problemi, mart, anke mentali għal xulxin. Il-mulej isalvana billi jeħlisna mhux biss mill-ħakma tax-xitan imma anke mid-dnub personali tagħna. Kultant inwaħlu b'mod faċli fix-xitan jew naraw ix-xitan kullimkien. Mhux dak huwa li tgħallem il-Knisja. Ħafna drabi meta jkun hemm xi ħadd li għandu problemi ta' saħħa mentali, l-ewwel li wieħed irid jagħmel huwa ifittex espert, psikologu, psikjatra. Ħafna drabi ċertu nies anke jimmiġġanaw affarijiet għax ikunu morda. U aħna rridu ngħaddruhom u ngħinuhom. Imma meta jkun hemm illa kbira kontra is-sinjali tal-mulej, allura hemmhekk wieħed għandu għalfejn jinkwieta. Jinkwieta sa ċertu punt. Għax is-sinjal tas-salib huwa sinjal qawwi. Il-Knisja tgħallem li kull nisrani jista' jipproteġi lilu nnifsu b'żewġ affarijiet qawwija ħafna. L-ewwel nett bil-ħajja tas-sagramenti, il-qrar u tqarbin. Imbagħad it-tieni billi jitlob it-talba tal-missierna. It-talba tal-missierna li tispiċċa eħlisna minn kull deni
U eħżnisna mill-ħażin hija fiha nfisha talba ta' eżorċiżmu. U fuq kollox id-devozzjoni lejn il-Madonna u lejn il-Qaddisin. Hija arma qawwija ħafna kontra l-attakki u l-assalti tax-xitan. Qegħdin fl-ewwel kapitlu tal-Vanġelu ta' San Mark u San Mark jidħol mal-ewwel f'dan il-konflitt, din il-gwerra bejn Ġesu u x-xitan. Aħna fil-Magħmudija għażilna lil Ġesu, nitolbuh jgħinna dejjem biex din l-għażla li għamilna tkun għażla nikkonfermaw kull jum ta' ħajjitna. Nitolbuk mulej tatina il-protezzjoni tal-Qaddisin, mod speċjali tal-Verġin Imbirka Marija, tal-Arkanġlu San Mikiel, ta' San Giusepp u tal-Qaddisin kollha, kontra l-attakki tal-ħażen. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex qatt ma nkunu għaddejja tax-xitan billi ninħakmu mill-lejra, mill-mibeda, mill-gideb u minn sens kbir ta' disprezz għall-oħrajn. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Mulej għaddisna u libbisna bl-umiltà biex aħna nirreżistu is-supervja tal-antik għadu tiegħek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna maħkuma bil-marda tal-COVID-19, għal kull min qiegħed jaħdem fl-awtoritajiet tas-saħħa fl-isptarijiet, il-frontliners kollha tagħna biex int mulej tatina dak kollu li għandna bżonn u tatina il-barka tas-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna li ħallewna f'dawn l-aħħar sigħat u f'dawn l-aħħar ġranet. Int mulej taf il-fidi tagħhom. Inti tħenna lihom qabel tiġġudikhom. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal morda ħutna li qegħdin barra minn Malta jieħdu kura speċjalizzata dawn il-momenti komplikati għal kulħadd u mhux l-inqas għalihom u għall familjari tagħhom. Nitolbu għalihom biex il-mulejja tihom faraġġ, għena u saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tatina spiritu ta' tama, spiritu ta' kuraġġ u fuq kollox spiritu ta' umiltà li bih inkunu nistgħu nissiltu kontra il-qawwiet tal-ħażen. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqadsa kollha tiegħu. Il-qamulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamil li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox.
tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-Ażiż Ġesu Kristu, il-Verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jinbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marja Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Arkanġlu San Mikiel, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titind kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiebu għal tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
għax tiegħek hija s-sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn ġunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għat jaslimu l-għaqda li intrid fiha inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni minn ħtiti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Alla. Danu li neħi n-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox fi ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġeddidna bis-sagramenti tiegħek hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq
billi ngħixu ħajja li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-murej, irroddu ħajr lill-Alla. Nofru dan ir-rużarju għal-morda kollha tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għaraq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. U biżnata kuljum magħtina llum, aħfrilna d-dubietna bħalma naħfru li minhu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek
tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgda fl-art. وبزنا ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu nkurunaw kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mtinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la daħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfu dan għal-wit ta' dmuħ. Għamela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Tlob għalina qaddisa Umm Alla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denik. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna minn. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawk dejjem jiddifuha. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ħnina, Kristu ħnina. mulej ħnina, Mulej ħnina. Kristu ismana, Kristu smana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattab tagħna. Missier Eternalla, Enna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja, Enna lina. Spiritu qaddis Alla, Enna lina. Trinità qaddis Alla wieħed, Enna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazza Umm Alla, Itlob għalina. imqazza xebba ta' ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om il-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om mit-tama, Itlob għalina. Om li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull ima, Itlob għalina. xebba li tistħoq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta ma' Alla, Itlob għalina. mera tal-qdusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob għalina. bidu tal-ferħtana, Itlob għalina. amara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tjiba, Itlob għalina. guarda mistika, Itlob għalina. torri ta' David, Itlob għalina. torri ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewkba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-midimbin, Itlob għalina. faraġ tal-migranti, Itlob għalina. faraġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej.
ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Malla biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. U int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ hekk ikun. Talba lil San Giuseppe fis-sena iddedikata lilu. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għaqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni hekk ikun. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.
Bekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà b'mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Flimkien ejjew inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għall persuni kollha fil-bżonn. Saħħa.